Kif mistenni matul il-btajjel tas-sajf ikun iżjed komuni li l-libreriji pubbliċi iżuruhom tfal u studenti akkumpanjati mill-ġenituri tagħhom. Żorna l-Librerija Pubblika Ċentrali ta' Belt is-Sebħ u ltqajna ma' tfal ħerqana li jisselfu l-kodba biex iqattaw il-ħin liberu tagħhom matul dawn il-vakanzi. Bjorn Karwana ta' 10 snin tkellem magħna dwar l-imħabba li għandu għall-qari, speċjalment kodba tal-fantażija u l-fantaxjenza. Jiena minflok nuża l-mobile, inħobb ġili naqra biex ngħaddi l-ħin u jekk jaqal iċ-ċarġ kolli l-ktieb ukoll. Il-familja li għamlet dal-ktieb għandha fuq YouTube, beda fuq YouTube u jiena narhom. U malli jgħidu li għandhom ktieb ġdid ukoll jabti nsibu ma mhux dejjem insibu. U jiena wkoll inħobb naqra tal-Pokemon u affarijiet hekk għax għandhom jisom il-fantasija u nieħdu gost naqrom. Tfal ta' etajiet iżgħar bħal Craig u Noah ta' 7 u 4 snin rispettivament xorta waħda sabu xi kodba għalihom li għajnuhom iżidu l-kreattività tagħhom. Issa tgħidli li ma l-iktar kodba li tieħu gost taqra? Ta' annimali. Jaqrawlek kull kodba. Ta' xiex? Giants. Gaia Chappell ta' 6 snin ridet tirrakkontalna storja partikolari mill-kodba li tħobb taqra ta' Mr. Man u Little Miss. They have lots of trouble because the jelly one, he's small, and then Mr. Strong has to keep him in the hat when he's going on the bridge, which had broken, because he put the tree down. Id-deputat librara tal-Librerija Pubblika Ċentrali Doreen Borg Zammit ila iktar minn 30 sena taħdem f'dan il-post. X'differenzi rat matul is-snin? X'naqraw tul iż-żmien inbidel. U allura inbidel b'influwenza tat-televiżjoni, influenza tal-social media, influenzi differenti li għamlu id-differenza wkoll ta' x'naqraw. Għandna wkoll anke bħala servizzi aħna bdinna bħala servizzi li aħna aġġornajna ma' xiex kienet miexja id-dinja, sew bħala kodba fiżiċi u sew bħala kodba diġitali. Ġifieri aħna fl-2016 daħħalna il-kodba diġitali li n-nies jistgħu jisselfu li inti tkun membru ta' Malta Libraries u tista' tissellef ukoll dal-kodba diġitali flimkien mal-kodba fiżiċi. Borg Zammit għaltinna li f'dawn is-snin dejjem kien hemm it-tendenza li malli joħroġ film, serje jew romanz fuq ir-radju li tagħhom diġà jeżisti l-ktieb mill-ewwel ikun hemm domanda qawwija għalihom fil-Librerija Pubblika Ċentrali, tant li ħafna drabi il-librerija jkollha żomm lista ta' stennija għal talbiet ta' nies li jixtiequ dak il-ktieb partikolari. Doreen Borg Zammit tkellmet ukoll dwar is-servizz ta' self ta' kodba elettroniċi u wkoll is-servizz imsejjaħ Talking Books li indirizzat l-iktar għan-nies naqsin mid-dawl li jisselfu pendrive bil-qari tal-kodba u li sostnit huma servizzi li dejjem qed iżidu fil-popolarità. Temmet tgħid li l-Librerija Pubblika Ċentrali għaddejja bi studju fuq 3 snin li fih tara standards ta' libreriji ta' barra u fejn hu possibbli tadotthom għal Malta.